Manchester United wieħed, Copenhagen xejn u fl-aħħar jaslu l-ewwel 3 punti wkoll fil-UEFA Champions League. Żgur li din il-partita ħatibqa' mfakra mhux mal-partitarji tal-United biss, però mal-partitarji tal-futbol in ġenerali. Għaliex rajna logħba li żgur ħadd ma stenna li ħadd ispiċċa mux ġast tal-iskor, ovvjament għax il-gol wasalna tħerig Maguire kif ukoll fil-5 minuta tal-ħin miżjud rajna penalty tajjeb mill-goalkeeper Andre Onana li ovvjament dawn iż-żewġ players tal-aħħar xarejn dejjem jiġu kritikati kontinwament. Qabel nibda nitkellem fuq il-partita ħanejt żewġ affarijiet. L-ewwel nibda billi nsellem il-memorja tal-leġenda ta' Manchester United kif ukoll tal-futbol Ingliż Sir Bobby Charlton, kif ukoll illum għalaq żmienu l-leġenda wkoll ta' Manchester United l-idolu tiegħi jgħid fl-isfond ta' warajja Wayne Rooney li għalaq 38 sena. Mela ħanibdew. Issa l-klassifika tal-grupp li għamlu parti fih Manchester United tinsab hekk wara 3 partiti. Għandek Bayern Munich 9 punti, Galatasaray 4 punti, Manchester United tista' fit-3 post bi 3 punti u Copenhagen fl-aħħar post punt. Fadal 3 logħbiet li ovvjament kif ġew l-affarijiet il-United iridu jirbħuhom it-tlieta li huma. Però li għandna favurina Manchester United hija li issa Bayern Munich iridu jilagħbu home ma' ġewwa l-Ġermanja ma' Galatasaray li nistenna li m'għandhomx ifallu u ovvjament United iridu jerġgħu jilagħbu għand Copenhagen ġodarhom ġifieri. Li nistenna li għalmenu issa nilħu din il-partita ħalli niġu fit-tieni post. U ħaġa oħra l-aħħar logħba tal-grupp għal Manchester United ħatkun il-logħba home ġewwa Old Trafford ma' Bayern Munich, ġifieri hemm ċans tajjeb li sa dik il-partita Bayern Munich ġifieri fis-sitt partita ikunu diġà għamlu ċert mir-rebħ tal-grupp għax dik kieku l-aħħar logħba hija away ma' Galatasaray u ovvjament Bayern ikunu għadhom ma rebħux il-grupp naħseb jiena hija biċċa xogħol jibsa. Nafu li l-istorja tat-timijiet Ingliżi mat-timijiet torok ġodarhom ma tantx hija waħda sabiħa kemm mill-att ta' futbol kif ukoll anke bħala partita. Ġifieri nsemmi dak l-episodju ta' meta nqatlu dawk iż-żewġ supporters ta' Leeds way back fis-sena 2000 u Galatasaray wara dik il-round ma' Leeds kienu labu final ma' Arsenal ta' Tsawiefa dak iż-żmien u l-Arsenal kienu b'saħħithom kellhom tim b'saħħtu ħafna u Galatasaray kienu rebħulhom fil-final. U ma nixtieqx li l-aħħar logħba b'United biċ-ċansi jagħmluha mal-aħħar 16 tkun away ma' Galatasaray, però nistennew u naraw. Issa rigward il-players li kellu indisposti Ten Hag għal din il-logħba, kulħadd jaf li Casemiro insospiċ għax dan tkeċċa fil-logħba ta' qabel. Barra minn hekk naf il-medja kif diġà rapportat u ħareġ ġifieri beraħ kemm minn naħa tal-coach kif ukoll minn naħa tal-plejer Sancho mhux qed ikun disponibbli li naħseb jiena dan f'Jannar jekk tiġihom offerta United iċeduh. U barra minn hekk imbagħad għandhom 4 players jidhirli li kollha ġifieri
ġejjin mid-Dipartiment tad-Difiża li jinsabu injured. Mela qed nirreferi għal Roman Bizzaka, Lisandro Martinez, Luke Shaw, naħseb li dawk u Tyrell Malacia li s-soltu jirreplejsa lil Luke Shaw at left back. Jina naħseb iktar waħda li tinħass u qed narawha fil-logħba hija l-inġerri ta' Luke Shaw. Għax Luke Shaw naraw ħafna il-logħba tiegħu tintlab ħafna on the left quddiem għandu l-Marcus Rashford u l-ħadd jaf li kemm l-istaġun li għadda kemm Luke Shaw u Marcus Rashford kienu fundamentali għal United għas-suċċess ta' staġun li għadda kif ukoll anke huma parti wkoll importanti mit-tim nazzjonali Ingliż. Mela ħanibdew fuq il-partita. Mela l-ewwel ħaf nista' ngħid li letteralment kien vera monotonu, ġifieri ftit li xejn nazzjonijiet, anzi pjuttost l-aħjar azzjoni kienet fil-bidu tal-partita fl-ewwel 5 minuti meta Copenhagen laqtu l-asta permezz ta' Diogo. Rajna wkoll l-istess bħal-logħbiet preċedenti tal-kampjonat li dawk ovvjament issa tiddiskutihom il-YouTuber li ieħor fil-jiem nistanna li ħattanna mas-City imma fil-logħba li għaddiet ukoll l-istess rajna lill-Manchester United l-attakk ikun dajjef ma jippenetrawx id-difiża avversarja, l-istess nerġa' nsemmi Marcus Rashford li għal darba oħra ma kienx dak il-plejer li nafuh l-istaġun li għadda li ma l-ewwel ċans li jew ħadd istenneħ joħloq xi ħaġa u ħajskurja gow, reġa' kien overall kien insistenti. Kif ukoll anke fid-difiża fl-ewwel ħaf Harry Maguire għamel żewġ żbalji li setgħu tpattew sarfu f'gowl għat-tim avversarju. Però fit-tieni ħaf l-istorja nbidlet. Erik ten Hag jiena ma stennejtix għax dal-aħħar anke meta konna qed inkunu minn taħt biex kienet idum biex jagħmel ċertu sostituzzjonijiet għal lil Sofjan Amrabat u daħħal il-Christian Eriksen. Għalkemm l-istess nerġa' ngħid Sofjan Amrabat ma kienx daqshekk ħażin, jekk eżempju kien hemm azzjoni li stajna niskurjaw fl-ewwel ħaf, Sofjan Amrabat kienet l-azzjoni kienet bdiet minn ballun li rebaħu, tas li beda jiġri ġifri beda jagħmel xogħol netament jikkaferja fuq wara u jgħin fuq quddiem. Però u anke jiena jien kont daqsxejn indeċiż għax qed tista' t-tim ħajsblanċat hekk jitlef il-ballun mhux ħajnżel jirkupraħ. Ma għax ovvjament Eriksen jiena differenti, l-logħba Eriksen hija ovvjament iktar offensiv, jista' iktar forsi mbagħad joħloq logħob kreattiv. Però u fatti hekk ġara fil-bidu tit-tieni taqsima ntilef ballun f'nofs il-ground u li minnu Copenhagen setgħu faċilment skurjaw grazzi ovvjament tas-sejf tajjeb li għamel Andrea Onana. U bata wara dan l-episodju United dew jattakkaw. Illum ukoll ħadd pjaċir nara lill-Antony, il-plejer Brażiljan jew plejer ieħor li jiġi kritikat ta' spiss li beda anke jirbaħ il-fouls, jagħmel ksara lid-difiża avversarja u kif ukoll Ten Hag l-istess daħħal ukoll kmieni lil Alejandro Garnacho li l-istaġun li għadda kien tipo kif nafu konna fis-snin Ferguson dak ismin kellu l-Solskjaer is-super sab l-istaġun li għadda United sabu dan iż-żagħżugħ Garnacho li beda jidħol tajb u l-istess anke il-partita ma' Copenhagen, però ovvjament unfortunately Garnacho quddiem il-lasta mhux qed ikun letali u tim bħal Manchester United kif kulħadd jaf ma tistax timmiska chances. U bat ovvjament wasal il-gol ta' Harry Maguire, l-istess minn Cross Eriksen. Harry Maguire skurja daqqa ta' ras
li tista' tgħid is-siġġilla tirrebħa. Fl-aħħar tal-partita ovvjament Manchester United tal-istaġun mhux qed naraw ċert protagonisti biex niftaw is-sena l-oħra kif kienu jkollna is-sena l-oħra ċertu trend tal-lob li jekk eżempju niskurjaw insommu riżultat. Jekk nikrew ċans niskurjaw, unfortunately din is-sena we are relying on individuals, ċemplu anka fil-kampjonat, ma jiskurjax il-players li ndorrin nafu u anke tisiru ċertu żbalji wkoll kemm fid-difiża kif rajna lil-Onana fiż-żewġ logħbiet preċedenti tal-UEFA Champions League u naħseb li kienet evitata li jsir penalty f'dak il-ħin. Ġieli Scott McTominay li bħalissa li mhux plejer regolari fil-kampjonat huwa top scorer fil-kampjonat jerġa' jagħti penalty kemm fil-logħba tas-sibt li għadda fil-lig kif ukoll il-bieraħ li nerġa' ngħid seta' kellu partita tajba ġifieri Scott McTominay fil-fema tiegħi, imma ċertu affarijiet iridu jiġu evitati u mbagħad rajna s-sejf kruċjali li għamel Onana li żgur il-bieraħ għalaq ħalq mhux il-parti tali biss ta' Manchester United imma l-parti tali tal-futbol in ġenerali. U fuq din Andre Onana ħaqqu l-man of the match. Naħseb li qabel ma rajdak ma kien dal-episodju tal-penalty naħseb rajt Onana kien f'moħħi, però jien iktar kont ngħid li nagħti l-man of the match jew il-Harry Maguire jew il-Diogo Dalot li reġa' kellu partita tajba ħafna. Imma naħseb li għeddiet naħseb li l-bieraħ kienet il-logħba ta' Onana. Jiena għalaqt l-analiżi tiegħi, però ħanaddi messaġġ żgħir. Hawnhekk għandi taraw intom għandi t-tessera tal-Manchester United Club Malta. Jekk jogħġobkom nagħmel appell lill-partitarji kollha biex tissieħbu mal-klabb. Il-membership hija tiswa biss 30 euro, ma bi 30 euro tista' tkun tal-lob kollu b'xejn ġewwa l-klabb ġieli l-lob mhux tal-kampjonat biss il-lob tal-Carabao Cup, FA Cup u kif ukoll Champions League, kif ukoll anke tingħata materjal matul is-sena u kif ukoll ikollok il-parti tal-miliet l-entrance hija free u l-attivitajiet ġewwa l-klabb nista' nassigurakom li kull xahar dejjem xi ħaġa. Jekk titu tissieħbu membri kelmuni, ngħaddikom mal-persuni konċernati, kif ukoll anke nista' ngħinkom illum il-ġurnata u l-social media fejn tistgħu anke ssiru membri online. Jiena ma fadalli xejn xi ngħid iktar, issa għandna daqsxejn pawża ta' riklami u warajja jidħol il-YouTuber ta' Milan ħajamel l-analisi tiegħu tal-partita AC Milan kontra PSG il-lejl it-tajjeb u glory Man United. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ħajja tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Gamebreaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew mill-ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara,
int tkun tista' tiggwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minna u tibqax taħsibha, ipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Game Breaker, żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Il-lejla tajba l-kulħadd. Naħseb għalina l-Milanisti ma kien lej tajjeb xejn għax dik li sejħula Week of Fire sissa volcano faw b'mod ta' niket. Qabel nibda nagħmel l-analiżi nixtieq ninaqat mal-ħabib tiegħi l-YouTuber ta' Manchester United li sellem il-memorja ta' Bobby Charlton għalkemm jiena fan partitarju tal-Milan u tat-tim nazzjonali Taljan nemmen il Bobby Charlton għal-futbol b'sens ta' maturità u rispett anka lejn l-avversarji tiegħu. U ovvjament nifraħ il-YouTuber ta' Manchester United tar-rebħa minima li kisbu. Milan PSG. Mela, jiena appart li jiena fan tal-Milan inħobb ħafna passatempi ieħor huwa Martin sibu l-qwil. U hemm waħda tgħid mill-iżbalji titgħallem. Però sfortunatament għal-coach tagħna Stefano Pioli din ma toċ. U għan nispjega għal-xiex. Għax kif mal-PSG, tu bifier, aħna infaqna budget ta' 85 miljun u hemmhekk konna qed nilagħbu ma' players illi jekk taqqat it-total tagħhom jammontaw kważi biljun. Però ġifieri ma labniex ma' xejn jew ma labniex ma' tim li tgħid stennejt illi nirbaħ. Jerġa' għamel ħanejtek qar mill-ħadd li għadda mal-Juventus fejn? Fin-nofs. Għażel li jibda l-Krunic flok Adli. Issa din ġat fit-tieni taqsima xi 60 minuta. Però ħassejt li kelli għaliex kienet waħda mill-fatturi illi fit-53 minuta x'inġiet tieni gowl mhux fil-53 minuta, waħda mill-fatturi li bija mhux klifna lajna damdima. Fim minnhom Krunic qassam il-Malik tiegħu u ġie waħdu kontra plejer minn tal-PSG. U mbagħad daħħal il-Adli fit-tieni taqsima fejn għamel ġilda tajba u kważi kien rebaħ penalty. U wkoll mal-Juventus Adli kellu lob tajjeb. Allura ġifieri Pioli qed forsi jippreferi l-Krunic milli l-Adli jista' jkun, però bir-rispett kollu fi skwadra tal-futbol mhux tilab il-mintaf, però u l-minu jibqu l-min jirsista l-iktar. Meta bir-rispett kollu Krunic jista' jkun kien ħażin għax għadu kemm ġej minn injury. Tilabu kontra tim wieħed mill-aktar teams b'saħħithom fl-Ewropa? Ma naħsibx li dak huwa da coach matul. Ħaġa oħra, immorru nkomplu niddeskrivu x'seta sar aħjar il-bieraħ, u meta ngħid seta sar aħjar għax sfortunatament ftit saru affarijiet tajbin, u naħseb li l-bieraħ kienet l-ar partita tal-Milan dal-istaġun kemm fl-Italja
Mela, ħaġa li bdiet tiġri. Kulħadd jaf il-verità li Rafael Leja wieħed mill-iktar plejers perikolużi. Però mhuwiex perikolus daqs Mbappé, illi fit-tazza tad-dinja kol tal-Arġentina iċ-Champions tad-dinja tal-2022 skurja ġuġ gowsum. Mela, tajx nifhem, kif ma Rafael Lejaw illi għal-kemm huwa plejer kbir ma naħsibx li huwa l-livell ta' Mbappé. Difensuri tal-PSG klieta 1, 2, 3 klieta ma plejer wieħed. Sewwa? U ma Mbappé beda jimmarka ġifieri wieħed ma Mbappé li opinjoni tiegħi naħseb huwa l-aqwa plejer fid-dinja għalija. Ġi hemmhekk ġi l-ewwel gowl. Ġi tajba ta' Mbappé dar ma Tomori b'mod naħseb jiena tajjeb ħafna u sab ix-xibka. Mike Manjan ma kellux tort, però seta' jintefa' u ġib is-sejf, però ma nistax intih tort. Ma nista' intih tort kważi fuq l-ebda gowl, għalkemm fit-tieni gowl kienet rebound kellu seta' jżommu. Però naħseb dik l-unika żball li għamel Mike Manjan fil-partita kollha. U hemmhekk jisna l-unika pożittiva li kienet fil-logħba tal-Milan mit-30 minuta minn xeqlajna l-gowl sar 53 minuta jew 55 minuta meta PSG sabu x-xibka t-tieni darba. Ġifieri bażikament minn dak il-kwarta nemmen li labna futbol tajjeb. Fallina diversi chances u wkoll għax ma semmejtix fil-bidu tal-partita kellna tliet corners illi stajna kienu aħjar, però baħna tliet corners. Sewa mbagħad irqadna u kif ġiet tele-gol erġajna qomna. Però waħda mill-affarijiet li xxukjatni l-bieraħ jien kienet iċ-ċans ta' Pulisic li kien l-eroj li sab ix-xibka kontra l-Bologna, sab ix-xibka kontra t-Torino, sab ix-xibka wkoll kontra l-Ġenwa u kontra l-Lazio. Jiġifieri naħseb wieħed mill-akkwist il-ġodda dejjem għamel xogħol u skurja. U il-gols li għamel, jiġifieri ma kellux, jiġifieri ma kienu iktar diffiċli miċ-ċans li ġieħ il-bieraħ. Il-bieraħ letteralment waħdu ma' Gianluigi Donnarumma, illi kulħadd ħass ċertu rabja lih. Ovvjament wara dak li ġara fis-sajf tal-2021 imma dik il-ħila. Il-bieraħ nemmen illi kieku Pulisic uża dak iċ-ċans li kellu aħjar u sab ix-xibka, nemmen illi kienet tkun storja differenti. Konna nirbħu? Ma tistax tgħid, għax profeta huwa ħadd. Però naħseb illi konna nkunu aħjar u nemmen li konna noħorġu mill-logħba b'xi ħaġa. U ma nafx kif sab il-ġiru, illi onestament ġiru. Ir-reazzjoni li jagħmel wara l-logħba ħada for granted, illi Pulisic ħajxutja. Ġifieri mbagħad il-ballun spiċċa barra. Mbagħad kif ġiet tieni gowl, nirringrazzjaw illa li ma kinux jerba. Għax ovvjament ġab sejf tajba Mike Manjan li marret mal-asta, u mbagħad ġiet tilek gowl l-aħħar mill-Ġapponista PSG insejt onestament x'ismu. U onestament mien ħanati rating il-ħadd, l-unika plejer li ħaqqu naqa' Mike Manjan għaliex ġab is-sejf u għamel li seta', però l-bieraħ id-defiża kienet letteralment brodu. Il-bieraħ kienet l-logħba tal-Milan minn kull dipartiment. U naħseb wara l-logħba li rajt il-bieraħ, naħseb illi hemm bżonn illi fis-suq ta' trasferimenti ta' Jannar jiġi attakkant. Ġifieri mhux tajjeb ġiru? Le, però dan bir-rispett kollu għablida ta' 37 sena. Mhux ħajibqa' ġiru li kien 5 snin ilu, għax minn sena u sena meta bniedem jikber ukoll jista' jkun jagħmel ċertu jiġu ċertu bidliet f'ħajtu li jkunu naqra li ma jkunx jifla jagħmel ċertu affarijiet. Ovvjament Jovic kien imwerġa u din ħaġa oħra. Qiegħed nirrealizza illi qed ikun hemm ħafna injuries. Il-bieraħ kien hemm Jovic li weġġa waqt it-training. Waqt it-training ta' qabel il-partita ġifieri. Chukwueze, Okafor, Loftus-Cheek daw l-erba' u Sportiello 5. It-tieni gowler. Ta' bħalissa l-iktar li onestament naħseb huwa bżonn Sportiello. Mhux għax Mirante mhux tajjeb, però naħseb għax kontra li Juve għamel parata, però mhu ħanejt xejn lejn mhu ħanejt xejn ġifieri ta' barra minn hawn, mhux ħadd
ma l-Juventus kollu logħba tajba, però l-verità hi illi il-PSG huma ta' livell ferm aktar oli mill-Juventus. Jider li daħlilna komment, Jean-Pierre mill-ħabib tiegħi Jean-Pierre Kassar, Pioli wasal iż-żmien li dabbar rasu. Mela, jiena ħanati opinjoni tiegħi. Nar il-ħadd ħajkollu Loftus Cheek u anke Chukwueze u Okafor ħajkunu kollha hemmhekk. Ġifieri ħajkollu l-iskwadra sħiħa parti sport jello. Issa minn kif rajna sista fl-Italja l-mina kienu ferm aħjar minn Napli. Naħseb illi jekk alla ħares qatt ma jiġux it-tlet punti nar il-ħadd li ġej, nemmen illi dik għandha tkun l-aħħar partita ta' Pioli. U allura wieħed jistaqsi u kowx minn ħajġi. Jiena bħalissa qed iġini wieħed f'moħħi. Antonio Conte. Antonio Conte. Jista' jkun ma taqbilx miegħi, però mal-Juventus ħallik, mal-Inter fl-ewwel sena li ġie kien spiċċa t-tieni telefilli jkun ma tħallik it-tieni sena u anke ma Tottenham bħalissa minkejja li naħseb kien l-tim li kellu naħseb ħalla tim is-settjat kif ħalla mal-Inter meta talaq minn mal-Inter fl-2021. Ġifieri naħseb huwa coach li bħalissa hemm bżonn jekk alla ħares qatt ma jiġux it-tlet punti nhar il-ħadd. Pioli tagħna l-lig tal-2022 tħallna fl-Ewropa u ġejna t-tieni wasal ukoll semifinal, ġifieri ma nistax immaqdru fuq logħba waħda biss, però l-problema hija illi Juventus u Inter ġiex konfronti diretti u l-biraħ mal-PSG naħseb rajna illi sissa għal-livell ta' players għax nemmen li fit-transfer market ġew players tajbin. Reinders, Chukwueze, Pulisic, Okafor li sab ix-xibka diġà xi darbtejn. Però naħseb illi għandna bżonn coach ta' livell iktar għoli. Jekk għal qatt ma jġux il-3 punti nhar il-ħadd. Ovvjament, rigward il-Champions League ġitna tajba lil bieraħ il-Borussia Dortmund tilfu ġifieri rebħu skużawni ma' Newcastle ġifieri ma baqgħux ma ġewx ġifieri bażikament nistgħu ngħidu li għatadna fiċ-ċans issa jmissna kontra l-PSG fis-7 ta' Novembru u ħankunu ġo Milan. Però naħseb fuq il-bieraħ nispjera illi jitranġaw l-affarijiet fejn hemm bżonn u naraw kif ħansolbu il-problema tal-imberkin injuries. Kien rigward Theo Hernandez ovvjament prova għamel li seta Theo Hernandez u lejjaw, però ovvjament labna kontra tim li huwa ferm b'saħħtu minn kull dipartiment u ġifieri li jistennejt li kun diżappuntat ġifieri ovvjament bir-riżultat għax mit-53 minuta il-PSG biss bdew jilagħbu. Però hemm bżonn li l-affarijiet jisom Pioli naħseb xi kultant qed jitlef id-dixxiplina u naħseb il-ħbiber qed jew mal-players. U naħseb ħaġa waħda li hemm bżonn hija f'dan il-mument illi jiġi xi ħadd illi kapaċi ikun ta' kalamita mal-players. U qed jiġini f'moħħi Zlatan Ibrahimovic illi hemm għajdut kbar illi ħjerġa' jsib postu fid-diriġenza tat-tim tal-Milan. Nispera li din il-ħaġa sseħħ. Kulħadd jaf meta ġie f'Jannar 2020 konna għandna kemm ġej minn telfa ta' 5 mat-tim ta' Atalanta, però minn dak iż-żmien konna ħadna post fl-Ewropa is-sena wara Champions League u sena waħda rbaħna l-lig. Ma kienx parti fil-ground, però kien parti tajba mid-dressing room. Jiena jidher li wasal il-ħin biex nagħlaq, grazzi tal-li kontu magħna. Jiena nerġa' nkun magħkom nhar il-ħadd eżatt wara l-logħba ta' kontra Napli ġewwa Stadio Diego Armando Maradona. Nisperaw li niġu buldata pożittiva, nisperaw li nġibu 3 punti għax jekk alla ħares qatt ma nġibux 3 punti u jerbħu l-Inter u anka l-Juventus u t-timijiet li hemm quddiem inkluż in-Napli nemmen li ħatkun diffiċli biex inkomplu niġġieldu għall-kampjonat u għall-aktar ħaġa li nixtiequ hija t-tieni stilla fuq il-flok tagħna, ġifieri l-20 kampjonat. Jiena ħanħallikom, però nitlobkom tibqgħu magħna għaliex wara se jkun hawn il-ħabib tagħna Kerċ Kembri li ħajat l-opinjoni tiegħu dwar il-partita ta' din il-ġimgħa li ntlabet mis-Sejers Ball li ntlabet nhar it-tlieta dik bejn Arsenal u Seville. Grazzi, ċew, il-lejl it-tajjeb, sempre Milan. All right. Thank you, ciao.
wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ħajja tifranka ftit flus fil-waqt li tkompli tixtri bil-kumdità, Game Breaker fetaħ skema li meta inti tixtri online mis-sit uffiċjali tagħhom jew mill-ħanut li għandhom ġewwa bil-Kirkara, int tkun tista' tigwadanja punti li eventwalment tkun tista' tsarraf fi skonti eċċezzjonali. Mela isma' minna u tibqax taħsibha, tipprofitta minn din l-iskema l-ġdida li qed joffru Game Breaker u żgur li mhux se toħroġ iddiżappuntat. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Kert, YouTuber tarza, programmor mid-zon, fej ma'kom ħonqad nitkellem u ndiskuti dwar il-logħba tal-braħ lura bej Seville u Arsenal, it-tielet logħba tal-grupp tal-UEFA Champions League. Din kienet rebħa verament importanti ħafna, ftit timijiet marru ġajrom ta' Seville u ħadu punt magħhom u riżultat verament pożittiv għalina, riżultat li jista' jwassalna għal-fażi li jmiss. Bira bħoħra, Seville kellhom logħba wkoll pożittiva, speċjalment l-aħħar nofsi għalob. Biss però ir-riżultat nemmen li jemmeritana u nemmen li ma sraqna xejn f'din il-partita għal mod ta' kif dejna nilagħbu. Niġu għall-logħba, nistgħu ngħidu Seville ftit li xejn kienu perikolużi, kull ma kellhom xut ta' Nesri fil-bidu, il-bqija kena ħafna ċansis mitlufa minna ħatana, rajna l-ewwel ċans ta' Martinelli, kif ġi waħdu mal-goler, prova jplej sebalu fl-ħna xibka, laqgħu il-goler verament tajjeb Nyland u rġaw ħabba Martinelli u mar barra. Rajna xutur ta' Jesus, verament kien diffiċli biex jagħmlu, però kien xi perikoluż u għadda kien kemm għali. Seville waqgħu ħafna lura, kien hemm fażiet fejn ippruvaw jattakkaw, biss però d-diviża tagħna kien kompatta rejja flimkien, kulħadd jaf li d-diviża tas-sena tagħna hija verament tkun maquda, ftit li xejn jieħdu żbalji deċiżivi f'dak li jagħmlu, ftit komunikazzjoni kollu għaddejja bejniethom, għalija d-diviża bħalissa hija verament immens tajba, jiġifieri. Wasal l-ewwel gowl tagħna, rajna l-ġmil ta' gowl ta' Martinelli, rajna dak il-Cruyff turn ta' Jesus minn bejn il-midfielders. Trubol mill-isbaħ ġab Martinelli waħdu u Martinelli b'ħeffa kbira qabeż il-gowl u tefa' Bruni fix-xibka. Dik tista' tgħid li sort tal-ewwel ħaf, it-tieni ħaf bdejna verament b'saħħitna ħafna, ħloqna ġi ċansis verament perikolużi. Umma trajna t-tini gowl ta' Jesus, ġmil ta' gowl, mal-linja, daħal fil-kaxxaqa tal-lejn nofs u tefal ballon f'top corner, kien diffiċli ħafna goler biex jilqgħu, ġmil ta' gowl ieħor,
Jesus għadha tkun opera importanti ħafna għalina. Xorta nibqa' nemmen li għandna bżonn striker, biss però l-affarijiet li għamel Jesus ftit players kapaċi jagħmluhom, speċjalment fit-tim tagħna. Nemmen li Jesus huwa opera importanti ħafna għalina. Nerġa' nagħmlu pożittiv oħra Declan Rice bħalissa għalija 100 miljun kienu misruqa għal West Ham, nemmen li swieq ħafna iktar. Mux biex t-nżil ma' huwa player impeccabli ħafna drive bil-ballun, il-mod kif jiddefendi, il-mod kif jattakka, jgħalaq l-spazji, joħloq. Jgħalli għadek li għanet per komplut fil-nofs u għadek il-box to box li verament juri u x-player ta' kalibru. Apparti din l-għalsa l-loba nishtin semmi puntoru koll li fej nishtin semmi l-Arteta bid-deċiżjoni tiegħu ma bejn xejn miegħu meta qalinna li il-competition fit-tim u kulħadd jaf għaliex ħansemmi issa ħammur għal punta Raja u Ramsdale jien għalija Raja overall nemmen li waħed ir-Ramsdale biss però għal mod ta' kif taħseb li ta' ma bejn xejn miegħu għax hekk il-competition fit-tim tuħu żball mal-Lens, tuħu diversi żbalji mas-City, żbalji maċ-Chelsea u żbalji mas-Seville għalija s-sibt li ġej bla dubju tiġi Ramsdale fil-lasta. Imma Arteta mela ġiex lobbiet jkun li hu l-żbalji u jibqa' jilgħab lilu mela inti taf li hu number one tiegħek mhux vera li inti trid competition fit-tim għaxek verament trid competition fit-tim jina hija Ramsdale kellu jibda l-bieraħ fl-opinjoni tiegħi. Bidda bażiku ta' Ramsdale jina hija u number one kien ta' Arsenal. U da mhux billi tgħid ġej din-Arteta u l-logħba tal-Fulham li ħas dik il-biża li bidda l-gower waqt logħba u hekk. Ma bejn xejn miegħu għalija fil-fema tiegħi Ramsdale għandu jibqa' number one għalissa u Raja jidħol bil-mod hekk kif jibda jkollu logħbiet li jkun tajjeb u ovvjament konsistenti u mbagħad nemmen li għandu bżonn jieħu postu. Imma issa għamlu kif qed jiġu l-affarijiet. Għalija Ramsdale għandu jibqa' number one. Però bħala dejjem ngħidu fl-aħħar mill-aħħar u l-coach u jiddeċiedi u ħafna supporters li qablu miegħi għalhom ma jaqbilx biss però nemmen li fuq dan il-fatt u orajt il-futbol llum huwa ħafna statistiċi ftit li ġej l anke transfer markets jibbażjaw transfer fuq statistics Raja kien wieħed minnhom tista' tgħid. Ġifieri Raja kellu ħafna kellu stats verament tajbin meta kien ma' Brentford bla dubju ta' xejn. Biss però nemmen li appunta l-ġulija Ramsdale kellu huwa għadu suppost jibqa' number one. Inkomplu din ġie tajba għandna ġiex repet u telva fil-grupp ta' Champions League. Rebħ oħra nemmen li ngħaddu fażi li jmiss ta' ma' Seville home u mbagħad ikun baqa' għandna Lens home u PSV away. Nemmen li rebħ oħra kapaċi ngħaddu biss però mbagħad importanti il-pool group għax hekk tirbaħ grupp tifranka ċertu tibijiet ibsi li jkunu ġew it-tieni fil-grupp tagħhom u bekk nkunu nistgħu ngħaddu għal fażi li jmiss. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, nixtieq ringrazzja sponsors tagħna għall-Catalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Nfakkarkom tistgħu tarana tal-programm li tiġi segwit fil-YouTube channel tagħna Kamra Sportiva. Programm li jmiss huwa dal-ġimgħa flimkien ma' Lorena Brinkat fis-sitta biex inkomplu dan il-programm segwi minnkom. Grazzi u nsemmi kulħadd.